Xezja Galja, tifla ta' 9 snin, illi ta' sentejn daqet l-imrar li taf toffri l-ħajja. Waqt diskursata fuq is-sufan, Xezja, Marika, irrakkontat kif binta minn ta' età żgħira kellha tibda tieħu trattament mediku kontra il-kanċer f'għajnejha barra minn xdudna. Minnu tajtila li kellha xaġa bajda fil-ħabba ta' għajnejha, ħatta niġri l-isptar u mill-MRI jindunaw li kellha tumur fil-left eye, jidher retinoblastoma. Dak il-ħin xirraħa tabib għalli ħajkollha titla Londra mill-inqas fis possibbli ħalli jaraw hemmhekk għax mhix ta' taħt idejhom. Marika spjegatilna dwar ix-xokk li kienet ħadet bl-aħbar li waslet ftit tal-jiem wara li saret taf li qed tistenna tarbija oħra. Hawn għaltilna kif Puttinu daħal forċina liha f'dan iż-żmien diffiċli u qasam il-pis magħha. Puttinu fetħilna l-bib, niftakar Anġela qalt li intuħu ħsieb it-tifla, pija ħalli kollox f'idejna. Fejn toqgħod tieklu kollox huma. Dak il-ħin jisek tuħu nifs tajt ħaġa ħażina, però hemm xi ħadd min jgħinek li għalija kienet ħafna importanti dik. Matul is-snin Marika flimkien ma' binta Xezja telgħu 53 darba Londra, iżda kif spjegatilna il-kanċer jinsab stabbli. F'tanniqa kbira Marika ħadnet lil binta għal kuraġġ li għandha li minkejja li għadha żgħira fl-età uriet li hija kapaċi telep id-diffikultajiet li ltaqet magħhom. Dan fil-waqt li spjegat li t-tifla sabet wens fin-namra li għandha għall-arti u tpenġija. Għamilna ħabta mmorru kull ġimgħa, ġieli kull xahar, mbagħad daqqa jżidu żmien għal kull 3 xhur. Illum il-ġurnata grazzi għan-nies illi dejjem għenu lil Puttinu, Xezja nista' ngħid illi mixja għal fejqan. Il-familja ta' Xezja kif ukoll numru ta' tfal li għaddew jew qed jgħaddu minn trattament mediku barra minn Malta kellhom serħan il-moħħ li sabu lil Puttinu jgħinhom. U dan seta' jsir grazzi għall-għajnuna u d-donazzjonijiet mill-pubbliku fost oħrajn. Iċkejkna Xezja ringrazzjat il-Puttinu illi jen lila u lill-familta. Grazzi Puttinu tal-li dejjem għintuni. Fjum il-ġimgħa l-kbira, il-pubbliku wkoll għandu opportunità biex joffri sostenn lil Xezja u tfal oħra permezz ta' donazzjoni waqt maratona ġbir ta' fondi li se ssir b'risq Puttinu Cares.